li s-suppost Declaration of Trust pubblikata mill-blogger nazzjonalista hija falsifikata kompla jisponi għall-Prim Ministru s-Sibt filgħodu. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Prim Ministru rrefera għal numru ta' żbalji li hemm fid-dokumenti li suppost u uffiċjali. Min iffalsifika dak id-dokument għamel l-iżball li ħa id-dettalji mill-database tal-ICIJ. L-database tal-ICIJ qed jirreferi mod ewlieni għall-intermediaries. F'any Declaration of Trust, inti ma jistax jkollok indirizz li jirreferi għall-intermedjarju jew li jirreferi għal xi ħadd ieħor, irid jkollok bil-fors il-registered address. Il-Prim Ministru stqar li hu informat minn esperti fil-qasam illi il-mod kif inhi miktuba d-dikjarazzjoni mhijiex il-mod li bih il-kumpanija normalment tikteb. Fil-waqt li nuqqasijiet u żbalji oħra urew illi min falsifika d-dokument kellu aċċess limitat għad-dettalji ta' Michel Muscat. L-esperti li raw li dan kollu relevaw il-fatt li huwa stramp kif m'hemmx mill-inqas indirizz, imma biss date of birth u place of birth, u jkolli nirrilevaw wkoll li il-place of birth fuq il-birth certificate tal-mara tiegħi huwa ħattart mhuwiex ir-Rabat. Indunajna wkoll imma waqt ir-riċerki li għamilna illi fuq l-ID card tagħha hemm miktub Rabat bħala place of birth. Indunajna b'dak l-iżball waqt li qed nagħmlu checks oħra matul il-lejl illi għadda. Għalhekk il-Prim Ministru stqar illi din mija prova xejn. Anzi, il-falsifikazzjoni illi jirriserva id-dritt li jieħu l-passi legali kontra min ħoloq dokumenti folots għaliex dan huwa reat. Żgur mhijiex ħatgħaddi suqat ma ġara xejn għax min għamilha din għamilha b'mod malin, mod viljak u ħanara illi jkolli il-pariri kollha neċessarji. Intant, qabel il-konferenza tal-aħbarijiet, il-Prim Ministru martu marru l-qorti jiġdu fl-inkjesta maġisterjali li nfetħet fuq rapport tal-Prim Ministru biex tinvestiga l-allegazzjonijiet li saru mill-blogger nazzjonalista Daphne Caruana Galizia, mill-kap tal-Oppożizzjoni u mill-Partit Nazzjonalista. Inkjesta li Muscat mela ċara li bil-permess tal-Avukat Ġenerali se jippubblika la darba tkun konkluża. Ġejna biex nagħtu x-xhieda tagħna sabiex innatfu isimna mill-ħmieġ gideb u kalunji li ntqalu fil-konfront tagħna, derna quddiem il-maġistrat u tajna l-informazzjoni kollha illi intlabna, għedna il-verità kollha u nittamaw li dan ix-xogħol mill-qorti isir fl-iqsar żmien possibbli ħalli kun ikklerjat kif hemm bżonn isimna. Iżda il-blogger li bdiet dawn l-allegazzjonijiet folots istess mhux qed turi l-istess rieda ta' kooperazzjoni biex toħroġ il-verità. Daphne Caruana Galizia irrifjutat li tidher quddiem il-maġistrat inkwirenti biex jirrispondi għad-domandi tal-inkjesta anke jekk intalbet tagħmel dan mill-pulizija. Fil-blog tagħha qalet li għamlet ċara lill-pulizija li mhijiex obbligata li tmur u saħansitra talbet lill-maġistrat jiktbilha formalment jekk iridx rispons minn għandha. Għalkemm hija normali li ġurnalisti jwieġbu għal sejħiet f'investigazzjoni bħal dawn anke jekk jipproteġu s-sorsi tagħhom, naturalment jekk ikunu jeżistu. Caruana Galizia attakkat ukoll l-integrità tal-maġistrat u l-inkjesta infisha illi sejħitilha xejn.